Xogħlijiet u prodotti madwarna li huma frott il-kreattività u l-innovazzjoni tal-bniedem huma protetti bid-drittijiet monija lilhom permezz ta' proprjetà intellettwali. Għal dan il-għan il-Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija nieda fond ta' 50,000 euro fi premji li jħeġġu ideat ġodda u l-proprjetà intellettwali. Il-fond jimmira li jippremja inizjattivi kreattivi, xjentifiċi, teknoloġiċi u innovazzjonijiet emerġenti. Nancy Caruana, is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru, fissret it-terminu ta' proprjetà intellettwali. Proprjetà intellettwali hija siġill ta' idea jew ta' ħsieb li wieħed ikollu. Tkun qiegħed tagħlaq ġo kaxxa dak kollu li huwa tiegħek, qisu sejf. Id-Direttura Reġistrazzjoni ta' Proprjetà Industrijali fih dan id-Dipartiment tal-Kummerċ Matthew Pisani irrimarka li din is-sena l-inizjattivi premjati se jintwerew fuq pjattaforma internazzjonali. Din is-sena qed naspiraw li nilħqu r-rekord tas-sena l-oħra, anke minħabba l-fatt li ħankunu qed noħorġu iktar hemm barra u nippromovu dan il-premju iktar mis-sena l-oħra. Bħal kull sena nispiraw li konna livell għoli ta' sottomissjonijiet. L-applikazzjonijiet għal dan il-fond jiftħu fit-2 ta' Awwissu u jgħalqu s-Sibt 18 ta' Settembru. Għal aktar tarif, wieħed jista' jżur www.commerce.gov.mt.